Maw lil Michela Dalli. Kultant għaddi minn waqtit li resquk lejn kriżiet fejn tħossi li tmiem inevitabbli. Emmen fik u wibqa' dej neħi l-amat mill-għajnejn illi waqfek milli tara ċar tieħu deċiżjoni tant aħjar. Trid tibqa' dejja ma tibsax u l-min ikisrek ma tismax u tara żmien jagħtik raġun minn ġdid għax l-apparenzi jingannaw bħar-ramel iżda jispiċċaw jekk tippersisti inti tkun li trid. Jekk qed tħossok li għajjejt wara kemm blaħti għaddejt minn bagħti għaliex ma rridx iċċedi. Il-valuri li hemm fik għalkemm ol il-prezz għalik biex ma dik it-triq tassew żammejt il-prinċipji l-ewwel int ħabbejt. Trid tibqa' dejja ma tibżax u l-min ikisrek ma tismax u tara żmien jagħtik raġun mill-ġdid għax l-apparenzi jingannaw bħar-ramel iżda jispiċċaw jekk tippersisti inti tkun li trid. Jien ma' żmien indunajt dejjem għamilt li stajt fittix dejjem il-ġid għalkemm l-imrar jien induq inkun dejjem minn fuq għax jinħilsa bla sit u ruħi jiena ma nbiħqat biex jinnakwista l-irqaqat għax il-prinċipji huma dak li mingħajrhom naf ma jiena xejn għalkemm diffiċli ħafna fejn jintoġob il-ħażin